Il-Prim-Ministru Robert Abela ħabbar investiment multimiljonarju mill-kumpanija internazzjonali Seifert f'pajjiżna. Investiment ta' 8 miljon euro li se riservi bħala l-ewwel pass biex l-operat tal-kumpanija ikun iżjed sostenibbli b'estensjoni tal-faċilità. Il-kumpanija Ġermaniża għandha iżjed minn 50 sena esperjenza fl-industrija tal-manifattura. Il-Prim-Ministru Robert Abela stqarr kif dan jieħu lill-pajjiżna pass seqreb lejn il-miri ta' sostenibilità, għal kif l-ekonomija u s-sostenibilità ambjentali ukoll imorru qied fit. Huwa spjega kif meta kumpanija Maltija ssib metodi innovattivi ta' kif tmur pass seqreb dan qed hija element ġdid ta' kompetittività. U annota kif din il-kumpanija f'Malta hija l-ewwel fabrika li hija carbon neutral f'pajjiżna. Il-Prim-Ministru stqarr kif dan l-investiment huwa evidenza ċara li dan it-tip ta' investiment huwa riċetta ta' tkabbir. Qal li huwa għalhekk li bħala pajjiż qed ikompli investi fl-industrija u mill-istat l-intraprizi qed isibu sosten tal-gvern għal iktar proġetti ta' dan it-tip. Hawnhekk innota kif il-budget għas-sena d-dieħla huwa evidenza ċara ta' dan. Qed naraw lin-negozji illi mhux biss qegħdin jirkupraw, imma qed jagħmlu investimenti ġodda x'bqajna nagħtuhom il-kuraġġ li jibqgħu jinvestu, bqajna nniedu skema wara l-oħra biex ninċentivawhom fit-training. Illum smajt il-Michael Seifert kellimni dwar il-mod kif jagħmlu training tal-aktar nies tekniċi tagħhom. U semma lajnu nitletin nagħtuhom il-Malt Enterprise skemi innovattivi li kontinwament jgħinu fit-taħriġ. Issa rridu morru għall-challenges oħrajn. L-upskilling tal-ħaddiema tagħna lill-importanza li nkomplu ntellgħu il-ħiliet tal-ħaddiema u naturalment tal-challenges ġodda bħal dak ta' nuqqas ta' ħaddiema. Ma nistgħux ninjorawhom laqgħas għax huma reali qed issemmihomna l-industrija u rridu nindirizzawhom ukoll. Il-kap eżekuttiv tal-grupp Seifert, Michael Seifert, spjega kif l-investiment mistenni jkun lest sa' Settembru tas-sena d-dieħla biex wara l-fabriki li l-kumpanija għandha f'pajjiżi oħra madwar l-Ewropa jkomplu fuq il-passi tal-kumpanija f'Malta. U appella wkoll il-Prim-Ministru sabiex ikompli fuq it-triq li qabad sabiex pajjiżna jkompli jattira l-investiment kif qiegħed jagħmel bħalissa.